Tliet talbiet separati għall-inkjesti maġisterjali minn Jason Azzopardi fosthom fuq il-Ministru Clint Camilleri u martu ġew miċħuda kollha. Fi tliet deċiżjonijiet mill-Maġistrat Bridget Sultana ingħad b'mod ċar li ma tresqitx evidenza minn Azzopardi li fi żmien il-miliet beda jitlob l-inkjesti biex jixħed lill-Ministri Laburisti l-ħabs. It-tliet talbiet għall-inkjesti kienu fuq allegat racket ta' armiġġi fil-port tal-Imġar, ix-xogħlijiet fil-pixxina ta' Għawdex u xogħlijiet infrastrutturali fi triq in-Nadur. Għal tali allegazzjonijiet infondati l-qorti sabet li ma kienx hemm bażi biex tinfetaħ inkjesta u sostniet speċifikament l-avukat tal-Aqda Repubblika naqas milli jindika anke traċċi jew ħier ta' suppost evidenza biex jipprova l-akkużi tiegħu. Il-qorti qalet li dak li tefa' quddiem Jason Azzopardi fosthom ir-referenza għal mobile phones, servers u devices hija xi ħaġa ġenerika u titfa' dubju fuq l-attendibilità tal-informazzjoni mogħtija. Jason Azzopardi talab għal ftuħ ta' bosta inkjesti oħrajn fosthom fuq il-Ministru Silvio Xkembri u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella, dawn ukoll ġew miċħuda mill-qorti. Dan ftit wara li Azzopardi kien ammetta li gideb fuq is-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol li jimplikah fuq allegat irregolartajiet ta' identità. Huwa kien iddikjara wkoll li biex tinfetaħ inkjesta mhux dejjem għandu garanzija b'ammissjoni ċara li huwa jitfa' it-tajn bit-tama li xi ħadd jeħel.